Għal-Transport Malta taħt it-tmexxija tal-Ministru Ian Borch laqa konkos kienet biżżejjed biex jitatta dnub ta' triq li kull ma tmur qed iċċedi minflok ma triq terġa' ssir mill-ġdid kif suppost isir. Din is-sitwazzjoni taxxattax biex fl-imsida triq frekwentata minn uluf ta' karozzi kuljum fost diversi rapporti kontinwi tal-istat diżastruż li triq kienet tinsab fiha. Iżda ġurnata fost l-oħrajn, ir-residenti ta' din it-triq u oħrajn fil-qrib innutaw tabelli ta' no parking minħabba xogħol li kien se jsir. Kien hawn li fuq żewġ tiljieli il-ħaddiema ta' Transport Malta għalgħu partijiet minn wiċċ triq u għaddew laqa konkos fiż-żona li kienet l-aktar milquta. Qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju li għadda, il-Gvern u l-Kunsill Lokali tal-Imsida immexxi minn maġġoranza Laburista kienu ftaħlu li din it-triq kellha tgawdi minn proġett kbir biex jitwessa l-promenad. Madankollu sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li dan il-proġett partikolari jidher li fadallu ħafna biex jibda jekk jibda. Meta hu ppjanat li jibda x-xogħol hawnhekk? Dependi l-permessi kemm ħajdumu biex inħarġu. Hopefully l-aħħar ta' din is-sena jkun beda xogħol. Wara s-sajf. Dan kif Net News jinsab informat li l-Gvern ilu jipprova javviċina kontratturi differenti li jistgħu jkunu interessati fih. Iżda dawn kif ikunu jafu bit-termini li qed jitlob il-Gvern qed jaqtaw qalbhom u jaħarbu mis-sunnara. Dan kif il-Gvern qed jippretendi li l-proġett kollu jitlesta fi ftit xhur minkejja li jrid isir reklamazzjoni tal-art u anke ċaqliq ta' dajjeż żgħar li hemm fil-waqt li mal-proġett wieħed jistenna wkoll li din it-triq ewlenija ssir mill-ġdid. Sa dan it-tant mal-laqa konkos ta' ftit jimilu intlaqtet ukoll zebra crossing li hemm fl-istess xatt u li qabel kienet kważi sfrondata għal kollox. Iżdissa iż-żeba mal-art bil-kemm tidher u dan qed ikun ta' periklu għal min ikun qed jaqsam it-triq la darba s-sewwieqa tal-karozzi ma jindunawx biż-zebra crossing. Min barra l-istat diżastruż ta' triq u x-xogħol ta' malajr li sar fiha, ir-residenti tal-madwar qed ibatu wkoll minn irwejjaħ qawwija ta' drenaġġ fil-baħar. Dan kif jirriżulta li l-istrutturi eżistenti ta' drenaġġ mhux jifilħu għaż-żieda qawwija fil-popolazzjoni bil-bini sfrenat li tela fl-aħħar xhur. U minflok ma ġew aġġornati dawn is-sistemi baqgħu ħerġin il-permessi għal proġetti bil-konsegwenza li l-katusi taħt l-art mhux jifilħu għad-domanda dejjem tiżdied. Kunsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista ġibdu l-attenzjoni tal-Kunsill Lokali waqt laqa riċenti. Madankollu fil-waqt li ġie spjegat li x-xogħol għandu jsir mill-Gvern ċentrali, dawn ġew informati li għalissa ma jista' jsir xejn ħlif li l-Kunsill jibgħat xi jittra. Fil-fatt it-tmexxija tal-Kunsill Laburista qalet li f'każ li jinbidel il-Ministru responsabbli mis-servizzi tal-ilma ma jkunx ċar li l-min għandha tintbagħat littra. Xi ħaġa li mhix minnha għax ċirkostanzi bħal dawn li tri jintbagħtu lid-dipartimenti konċernati u mhux direttament lill-Ministru.